From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzi ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. U miegħek ukoll. Illum Knisja qiegħda tagħmel il-festa ta' San Lawrenz Diaknu Martri. Nitolbuh biex iħeġġiġna ħalli jkollna mħabba kbira dejjem lejn Ġesu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għad-disa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin tal-ida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, nadurġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruftalla bil-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li jedfu l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Spiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int ħeġġiġt bimħabtek lil San Lawrenz, għaddej kbir u fedil fil-Knisja tiegħek li kiseb il-glorja bil-martirju. Għamel li nozzu dak li huwa ħabb u nimxu fuq it-talim li tagħna. Bibnej Ġesu Kristu Sidina li Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawla Apostlu lil Korintin. Ħuti, dan ngħid, min jiżra ftit jaħsad ftit u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidirlu u min rajħ, mhux fuq bil-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ.
Alla mbagħad għandu l-ħila jfawwarkom b'kull xorta ta' barka. Hekk li dejjem u f'kollox ikollkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub, huwa qassam bil-kotra u ta' lil-foqra il-ġustizzja tiegħu. U l-ġustizzja tiegħu tibqa' l dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerrija u l-ħobs għall-ikel jagħti u jkattar iż-żerrija lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, ħini il-bniedem li jħenn u jislef. Ħini il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jibżam il-mulej, li jitaxxaq sħiħ bil-kmandamenti tiegħu. Kbir fuq l-art ikun in-nisel tiegħu. In-nisel tat-tajbin ikun imbierek. Flimkien, ħini il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa, għax il-ġust qatt ma jintemm, it-tifkira tiegħu tibqa' l dejjem. Flimkien, ħini il-bniedem li jħenn u jislef. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama fil-mulej, qalbu sħiħa ma jibżax, sa ma jara mxejjen l-għadu tiegħu. Flimkien, ħini il-bniedem li jħenn u jislef. Iqassam u jagħti lill-foqra, il-ġustizzja tiegħu tibqa' l dejjem, is-saħħa tiegħu tikber fil-ġieħ. Flimkien, ħini il-bniedem li jħenn u jislef. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, imma jkollu d-dawl tal-ħajja, jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Fis-sewwa ngħidilkom jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, tibqa' weħedha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifha, imma min jobgħod il-ħajtu f'did-dinja iżomma sħiħa l-ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini, dan għandu jimxi warajja, u fejn inkun jien, hemm ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili, lilu missieri weġġa. Il-kelma tal-mulej. It-tifkir lilek Kristu. Kemm qawwija il-kelma ta' Ġesu fl-Evanġelju tal-lum li fakkarna li min iħobb il-ħajtu jitlifha, imma min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja iżomma sħiħa għal ħajja ta' dejjem. Jien bħala nisrani, kemm jiena lest li nagħti mingħajr ma nqis u mingħajr ebda kalkoli l-imħabba u s-sagrifiċċju li jitlob minni Ġesu għall-oħrajn? Kemm jien bħal San Lawrenz lest li nxerred demmi għall-verità u nagħti xhieda awtentika ta' dak li jien bħala nisrani? Il-kittib George Durham jgħidilna, nixtieqkom li anke hawnhekk taħsbu fuqha, li inti Sinjur daqskemm jiswa l-oġġett li tagħti. Inti Sinjur daqskemm jiswa l-oġġett li tagħti. Għalhekk Ġesu jgħidilna li jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, tibqa' weħedha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Eżis ħuti, Alla l-imbirek tagħna lill-Ibnu l-waħdini u dan bħala offerta li tibqa' għal dejjem. Ġesu ma tanix deb u ġid materjali ieħor, iżda tagħna lilu innifsu
għalina l-kol midinbin biex permezz tiegħu aħna nistanew. Kemm għandna xinkunu grati għall-imħabba kbira li aħna rċevejna bla ma jistħoqilna, imħabba infinita, imħabba intima u mħabba disinteressata li Ġesu għandu għalina l-koll. Eżis ħuti, ejjew nifmu nitlu aktar f'dan il-misteru kbir ta' Alla magħmul bniedem li biex jagħti ħajtu għalina għadda mit-triq imħarbta tas-salib li waslitu fuq il-għolja tal-Kalvarju, mhux biss biex jagħti ħajtu imma biex jaħfer id-dnubiet tagħna l-kol. Illum ukoll qed infakru fil-Qaddis Kbir San Lawrenz li f'ħajtu huwa fehem bħal Kristu li tagħti kull ma għandek għall-fqir u l-batut bla ma tistenna ebda ħlas. U dan li jagħmel lilna nsara awtentiċi u qaddisa li Alla jara dak li hum fil-moħbi u jrodloku. Kif jgħidilna San Pawl fit-tieni Ittra lill-Korintin li qrajna fil-Qudiesa. Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ u mhux min jagħti fuq qalbi jew bil-fors. Għalhekk għalina l-koll li nħobbu tant lil Alla kemm hu sabiħ li qatt ma nifqu nagħmlu l-ġid u ninfettwa għal daw kollha li jeħtieġu ħniena u l-għajnuna tagħna. Kif jisħaq kontinwament il-Papa Franġisku u kif jgħidilna Ġesu stess, kull ma għamiltu ma' wieħed minn dawn iż-żgħar għamiltuh miegħi. San Lawrenz kien wieħed minn 7 djakni li taw ħajjithom biex jagħtu xhieda ta' Kristu. Ingħata martirju mill-aktar kiefer billi ħarquh ħaj. Illum kemm hawn minnu lest li jagħti ħajtu biex jagħti xhieda ta' Kristu? Kemm aħna lesti li nsofru ma' dawk li qed ibatu u jirtiġu l-għajnuna tagħna? Ejjew naħdmu flimkien mingħajr biża', naħdmu biex naraw il-paċi s-salta madwarna flok naraw dawk l-eluf ta' ħutna il-bnedmin li qed jinqatlu bl-ħtija fil-gwerer li ma jagħmlu ġid lil ħadd. Il-Knisja llum għandha bżonn oħrajn bħal San Lawrenz li jkunu verament xhieda u vuċi tal-fqir u ta' min qed ibati. Jalla aħna wkoll mimlijin bimħabba lejn Ġesu Ewkaristija lejn Knisja bħala omna inkunu xhieda u strumenti f'idejn Alla kif kien San Lawrenz id-djaknu għall-imħabba tal-Alla u tal-proxmu tiegħu. Min qalbi f'din l-Ewkaristija u fil-festa ta' San Lawrenz nixtieqilkom il-koll il-ferħ u paċi ta' Sidna Ġesu Kristu li jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej jħobb lil-min jagħti bil-ferħ, imqawwijin bit-talb ta' San Lawrenz li joffra ħajtu għal-mulej nitolbu u ngħidu flimkien. Isma'na mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Isma'na mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Sabiex il-Knisja tippreżenta ruħha quddiem id-dinja dejjem aktar ħilsa minn kull rabta mal-ġid ta' din l-art u tilmaħ lil Kristu fil-fqar nitolbu. Isma'na mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Sabiex f'kull pajjiż fid-dinja il-qawwa politika tkun għas-servizz tal-ġustizzja u teqret is-sitwazzjonijiet ta' sfruttament u tal-miżerja nitolbu. Isma'na mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Sabiex l-ordni tad-djakonat inisser fl-insara ħafna mħabba għal qadi tal-aħwa l-aktar fil-bżonn nitolbu. Isma'na mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Sabiex mis-sem tagħna f'din l-Ewkaristija nitalmu ngħixu mhux għalina nfusna imma l-mulej u għal-ħutna billi nofru ħajjitna nitolbu. Isma'na mulej għat-talb tal-martri tiegħek. U Alla intħeġġix lil San Lawrenz bimħabba kbira lik u għall-aħwa. Kebbes fina l-koll in-nar ta' mħabbti
biex inħobbu u naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Amen. It-tolbu ħutji biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Irres quddiemek mulej l-offerti tagħna fil-ferħ tal-festa ta' San Lawrenz, fit-tiba tiegħek il-aħħom u għamel ikunu għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battunna bħala Salvatur feddej, mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwilet minn Marija Verġini. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandu l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan u għal-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubin. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek.
nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċuħon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph Etienne u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzom, mal-La Marija, ma' San Giuseppe, ma' San Lawrenz, mal-Apostli l-qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla misser li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġie u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex f'tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla Li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tmajtna bid-don qaddis tiegħek, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex dawn il-misteri li aħna l-qaddija tiegħek iċċelebrajna fil-festa ta' San Lawrenz ikatrunna l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla għaddejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'aqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari u din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community.
L-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana, eħlesina u jafmana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Maria Santissima, urina l-inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u li tikuni bnidem bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwih kolla, specialment li l-dawk l-aktar għandhom bżon taħnina tijek. Fl-ewwel misterju minn tal-ferħ, meta l-Anġu Gabriel ħabba li sidna Marija li kella tkun ommalla. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima, urina l-inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina li tikuni bnidem bħalna. U Ġesu tijaj jaffrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwih kolla specialment li l-dawk li l-aktar għandhom bżon taħnina tijek. Fit-tieni misterju minn tal-ferħ, meta sittina Marija marret iżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missil ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema gda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar bżonn ta' ħniena tiegħek.
fil-raba misterju minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw li Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema gda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria al-Missilli ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħalna, u Ġesu tijaj jaffrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infer, u l-ġenna l-erwi kolla specialment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fl-aħħar misterju minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema gda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missili ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana Om ta' ħnina ħajjaħlew għaw ta' matana, slim għalik li l-ekinajtu għali xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek li t-nidu għahna nibkun nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għallina dawk lajnin tiegħek ta' ħnina, u lina wadan turflamentu Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli tritin kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missili ben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju. Għatijom ma mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jistriħu ma jiddifuqhom. fil-paċi, Amen. mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattalb tagħna. Missir eternalla, Ħenna lina, ibenalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbin, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġer, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-fertana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina,
Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana Ministra minn l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddis, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja, Ħenna lina titlob għalina għaddisom malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int il-għajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żdina l-oħra li ġerrow fid-dinja għat-terfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adur. Għaddes Giuseppi kun missira lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Dioata Bizani, Itlob San għalina. Lawrenz, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima,
imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu gloris tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġini u Om, imbirek San Giuseppe, Aruska stismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.